Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Twildet fil-11 ta' Marzu tal-1923. Illum qed jitfakkar il-100 sena minn meta twildet Agata Barbara li tibqa' meqjusa bħala figura ewlenija li naqxet fl-istorja ta' pajjiżna l-bidu għad-drittijiet sħaħ għan-nisa. Kellha karriera mmirata biex tagħti leħen lin-nisa kollha li għal tant snin twal kienu ċaħda minn bosta drittijiet fosthom li n-nisa lanqas kienu eleġibbli biex jivvutaw. Sa minn żożita Barbara kienet determinata biex b'ħidmieta wittiet it-triq sabiex in-nisa jkunu aktar attivi fl-oqsma politiċi u soċjali. Kienet l-ewwel mara li qatt ħarġet għall-elezzjoni ġenerali dik tal-1947. Dak iż-żmien ħadd ma kien jimmaġna li mara tista' sservi fil-politika. Is-Sinjorina Agata Barbara kienet l-ewwel Ministru mara fil-Parlament Malti. Hija għamlet ġid kbir fil-qasam tal-edukazzjoni u sansitra kienet ukoll strumentali fis-servizzi soċjali fis-sebgħinijiet. Barbara tibqa' mfakra l-ħidma li wettqet biex f'pajjiżna ikollna ugwaljanza sħiħa u edukazzjoni b'xejn għal kulħadd. Agata Barbara solennement naħlef li naqdi fidelment il-karika ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, inħares u niddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħin. Il-ħatra ta' Agata Barbara fil-kariga tal-ewwel President tar-Repubblika Mara fi frar tal-1982 bidlet il-mod dwar kif bdejna nħarsu lejn il-ħiliet tal-mara. Bi-produzzjoni minn ideat, l-istazzjon One bħala tislima li din il-politiku għadha l-ħadd 12 ta' Marzu fl-4:30 ta' nofsinhar se jkun qed jixxandar id-dokumentarju 100 sena mit-twelid ta' Agata Barbara. Tkellimna ma' Dr. Elaine De Giorgio, chairperson ta' Ideat, u tlabnija timraħ ftit fuq din il-produzzjoni. Mhuwiex twil u allura nħeġġu lil kulħadd biex ikomplu jsegwu u jaraw dan il-personaġġ tant importanti x'għamlet għal pajjiżna. Rridu noħorġu wkoll l-att uman tagħha anke forsi xi ċajta l-emmulaw dwar il-karattru ta' Agata Barbara li x'intervistajna wkoll nies li ħadmu direttament magħha. Allura il-kol kemm huma però l-istess kelma, il-qalb tajba ta' Agata Barbara illi niżlet viċin il-poplu, semet ukoll x'ħass il-poplu u dejjem kienet viċin tiegħu. Naħseb li għalhekk baqgħet f'qalb tant ħafna nies.